Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Roħ Luis Tabone. Ħowti, illum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' martri ta' żminijietna, San Massimiliano Kolbe, devot kbir tal-imqazza Marija. Kif nafu, San Massimiliano ħa il-martirju tiegħu fil-kamp ta' Auschwitz wara li kien ilu ġranet sħaħ maqful f'ċella ċkejkna mingħajr ikel, imbagħad fl-aħħar xinraw li ma mmietx tawh l-injezzjoni velenuża. Imma l-kobor ta' San Massimiliano kien propju fil-mod ta' kif talab li jmut. Għaliex mhux hu kellu jiġi maqtul, imma x-xorti messet lir-raġel ta' familja. U dan ir-raġel tal-familja infex jibki. U Massimiliano joħroġ fuq quddiem u jitlob lill-kap tas-soldati Ġermaniżi ta' Auschwitz biex u jieħu postu. Minix ħanejt kemm qed nieħdu post aħna ħadd ieħor, imma kemm qegħdin nistgħu nkunu lesti li ngħinu lil ħadd ieħor, li nilqgħu lil barrani, li ngħinu l-bniedem isib id-dinjità tiegħu. Ejjew nitolbu lil San Massimiliano biex lilna jenna l-koll niskopru u nibnu ħajjitna l-ewwel qabel kollox fuq il-valuri umani li huma il-pedament tal-valuri kristjani. Għax il-valuri kristjani huma il-qofol ta' dak li hu uman. Fil-waqt għalhekk li narfu n-nuqqasijiet tagħna hija ħuti nitolbu maħfra il-mulej għan-nuqqasijiet tagħna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti mlejt bil-ħeġġa għall-erwieħ u bl-imħabba għal proxmu lil San Massimiliano Marija Kolbe, assis u martri u devot kbir tal-Verġni bla teba Marija. Atina fil-ħnina tiegħek u għat-talb tiegħu li naħdmu bla qiegħda għal glorja tiegħek u naqdu lil ħutna l-bnedmin biex imqarsa l-mewt insiru nixbħu lill-Ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu u qal: U issa, Iżrael, x'inhu jitlob Alla minnek? Jekk mhux li tibżam il-mulej Alla tiegħek, li timxi fit-triqatu kollha, li tħobbu u li sservi lill-mulej Alla tiegħek, qalbek kollha u bruħek kollha, li tħares il-kmandamenti tal-mulej u l-liġijiet tiegħu li jien illum qiegħed nordnalek għal ġid tiegħek. Ara, tal-mulej Alla tiegħek huma s-sema u s-sema tas-smewiet u l-art u kull ma fiha. Imma lejn missirietek inġibet il-mulej u ħabbhom u wasel li nisilhom warajhom lilkom minn fost il-popli kollha bħalma intom illum.
aħtnu mela qlubkom u la twebsux raskom aktar, għax il-mulej Alla ta'kom u Alla fuq l-allat u sit fuq is-sidien, Alla kbir, qawwi u tal-biża' li ma jħares lejn ċuħ u ma jħux rigali. Jagħmel il-ġustizzja mal-iltiem u mal-armla u jħobb il-barrani u jagħtih ħobs u l-bies. Ħobbu l-barrani għax intom barranin kontu fl-art tal-Eġittu. Mill-mulej Alla tiegħek għandek tibża, lilu għandek isservi, miegħu għandek torbot qalbek u bismu għandek taħlef. U l-fuħrija tiegħek u Alla tiegħek li jagħmel miegħek dawk l-opri kbar tal-biża' li rajt bajnejk. 7 ruħ kienu missirietek meta niżlu l-Eġittu u issa l-mulej Alla tiegħek kattrek bħal kwiekeb tas-sema. Il-kelma tal-mulej. Ħajr lil Alla. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Faħħar l-Alla tiegħek Sion u jsaħħaħ l-istanek ta' bwiebek u jbierek ġewwa fik l-uliedek. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej u qiegħed fi sliem it-trufijiet ta' ħartek u lilek bl-aħjar qamħi xebbek u jibgħat fuq l-art il-kman tiegħu bil-ħeffa tiġri il-kelma tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej u jxandar kelmlu lil Ġakob il-liġijiet u d-digriti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamel hekk ma' ebda poplu lil ħadd ma għarraf id-digriti tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Innumu bil-wifqa l-kelma tal-Evanġelju. Alla sejħilkom permezz tal-Evanġelju biex ikolkom sem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien meta kienu flimkien fil-Galilea, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Bin il-bniedem għandu jkun moti fidejn il-bnedmin u joqtluh u fit-tielet jum iqum. Huma sewbdu qalbhom ħafna. Reġgħu daħlu Kafarnaum u resaq fuqu Pietru dawk li jiġbru it-taxxa tat-tempju u qalulu li Mgħallem tagħkom ma jħallasiex it-taxxa. Iva qalilhom. Meta daħal id-dar, Ġesu bla ma ħallih jitkellem staqsih: Inċidillek x'mun? Is-slaten tal-art mingħand min jiġbruha it-taxxa jew il-ħaġar? Mingħand is-sudditi jew mingħand il-barranin? Mingħand il-barranin, wieġeb Pietru. U Ġesu qallu: Mela s-sudditi meħlusa minnu. Iżda biex ma tkun ta' ebda skandlu għalihom, wasal sal-baħar, ixħet ix-xlief u l-ewwel ħuta li jittellaq bada iftħilha ħalqa u għandek issib munita tal-fidda. Ħuda minn hemm u mura tija lilhom għalija u għalik. Il-kelma tal-mulej. Nixtieq nirriflettu ftit eżjes fuq propju l-ewwel sentenza ta' dan il-Vanġelu. Meta Ġesu jibda jipprepara minn qabel id-dixxipli tiegħu jgħidilhom ċaru tont li hu sejjer jagħti lilu nnifsu, sejjer jingħata, mhux se jiġi maqbud, sejjer jingħata għal qatla. Kristu ġie fostna propju biex joffri ħajtu għalina
U din kienet għażla tiegħu, għażla ta' Alla. Alla mhux biss ħalaq il-bniedem, imma jażel li joffri lill-ibnu għall-bniedem biex il-bniedem ma jimutx. Qegħdin propju lejliet il-festa għażiża meta ħaniċċelebraw it-tluħ meta Sittna Marija ġiet mollija fis-sema bir-ruħ u l-ġisem. Marija mhijiex xi Alla, hija ħolqien ta' Alla, ħolqien privileġġjat. Imma l-mulej Alla f'Marija ried jurina dak li hu lest biex jagħmel għalija u għalejk. Imma biex jiena u int inkun nista' nidħol fid-dar tal-Missier fil-glorja tas-sema, dan kollu il-mulej kisbu billi jibnu xerret demmu għalina. U għalhekk il-festa anke tal-lum ta' San Massimiliano Kolbe hija festa għażiża li tippreparana għal din il-festa. Għaliex San Massimiliano Kolbe mhux biss ipprietka lil Ġesu Kristu, imma għamel minn kollox biex ħajtu tkun tixbaħ lil dik ta' Kristu. U kif huwa fehem li Kristu ingħata għalina, kif ngħidu wkoll f'kull quddiesa bħal ħobs u ingħata għalina biex aħna ngħixu bih, u wkoll waqt li kien fil-kamp tal-konċentrament għażel li joffri ħajtu biex jisalva l-ħajja ta' raġel tal-familja. Ejjew nitolbu l-mulej Ġesu li jagħtina din il-qawwa, li jagħtina għajnejn imdawlejn mill-eżempji ta' Kristu, mill-kelma tal-mulej Ġesu, mhux għajnejn imdawlejn minn dak li tgħid id-dinja. L-ewwel int, it-tieni jien, it-tielet jien, jekk jibqa' xi ħaġa jien ukoll. Ejjew nitolbu l-grazzja l-mulej f'din il-festa hekk għażiża biex aħna wkoll narfu ninataw il-xulxin. Għax meta kif jgħid San Franġisk, meta nagħtu aħna naqilgħu. Id-dinja tgħidlek inti taqla skont kemm tieħu dak li mhux tiegħek, skont kemm taħkem fuq ħadd ieħor. Il-mulej Ġesu meta nagħtu aħna naqilgħu. Jew s-saħuti jeżjes fiduċjusi fl-imħabba ta' Alla nresqu t-talbit tagħna. Nitolbu għall-Knisja biex fuq l-eżempju tar-raj tagħha l-mulej Ġesu tkompli tassew tingħata għas-salvazzjoni ta' kull bniedem. Nitolbu għall-gvernijiet sabiex jaħdmu bis-serjetà, mhux biex jaħkmu u jiksbu l-popli, imma biex jaqdu l-popli u jgħinu biex kull bniedem isib id-dinjità tiegħu u jgħix fil-paċi. Nitolbu għal tant insara li minħabba l-fidi tagħhom fi Kristu huma persegwitati, huma mwarba minħabba s-soċjetà, biex huma jkollhom il-kuraġġ u jkunu tassew xhieda tal-imħabba ta' Alla. Nitolbu għalina l-koll sabiex fuq l-eżempju anke ta' San Massimiliano Kolbe nitalmu
ma nħarsux lejn anfusna, imma nkunu nies ġenerużi biex nuru mħabbitna u l-għotja tagħna lil xulxin. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino, għamil mulej ħarsitna bħal dik ta' Marija ma tkunx tant fuq il-ħwejjeġ tal-art imma fuqek, għax int missier kollok imħabba u tieba. Nitolbu fiskiet inresqu it-talbit tagħna, partikolarment hekk inresqu id-dbatija ta' ħutna il-morda. Ilqa' missier Qaddis dawn it-talbiet din il-familja li dalgħodu jinġabret hawn madwarek biex tfaħrek u tqimek għad-doni kbar tiegħek. Għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex aħna wkoll narfu dak kollu li inti tatina, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Nbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin noffrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nofrulek mulej id-doni tagħna fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex fuq l-eżempju ta' San Massimiliano Marija Kolbe nitalmu nofrulek il-ħajja tagħna bi Kristu siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr l-mulej Alla tana. Sewwa u xira tassew mulej Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tana li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bibnek Ġesu Kristu Siedna, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvaturu feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel Qaddisin kollha, aħna bleħen wieħed intennu l-innu tal-glorja tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqal dejjem. Id-dem li xirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt bil-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew ħutini tolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. If you are God.
nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bil-ġisem u d-dem tijek, għamel li nitkebsu b'dak in-nar ta' imħabba li minn din il-mejda qaddisa tijek ħeġġeġ lil San Massimiliano Marija Kolbe int li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Jekk nixtieq nfakkarkom fil-velja li sejra ssej propju l-lejla fuq it-suntier tas-santwarju li ddaħħalna biex niċċelebraw fil-qofol tal-Għid tal-Verġni Mbierka. Il-velja tibda fit-8 ta' filgħaxija u tispiċċa qrib il-10. Minħabba il-velja ma jkunx hawn quddiesa il-lejla fis-6:30 ta' filgħaxija fis-santwarju. Il-quddiesa tal-lejla bir-raġun kollu tkun dik tal-velja tal-Għid tal-Assunta. Imbagħad il-lejla wara l-velja għal-ħabta tal-10:30 jibda lejl adorazzjoni li jagħlaq bil-quddiesa f'nofs il-lejl. Imbagħad għada filgħodu il-jum għażejs tal-festa ta' Santa Marija fil-5:30 ta' filgħodu jitlaq pellegrinaġġ għal fuq il-għolja ta' Ammar fejn hemmhekk ukoll meta jaslu issejr quddiesa. Il-quddies fis-santwarju ikun kollu bħal dak tal-ħadd, ġifieri fis-6:15, fit-8:30, fl-10 u fil-11:15. Imbagħad jagħlaq f'nofsinhar jerġa' jiftaħ fis-1:30 u jkun hawn quddiesa oħra fil-5 ta' filgħaxija. Fil-5 ta' filgħaxija wkoll fid-dar ta' French tal-Arb tingħad it-talba tar-Rużarju. Ngħidu issa flimkien l-aħħar talba tal-kwindiċina ta' dawn il-15 ġurnata li qed iwassluna biex niċċelebraw l-Għid tal-Verġni Marija. Doqqu iċ-ċimbali, inkantaw in-nijiet, ejjew nagħtu bidu għal festa ta' transitu u bil-ferħ nintonaw l-nijiet għatfin għaliex l-om ta' Alla l-arka tad-debb issa qiegħda tħejji ruħha sabiex tgħaddi minn din l-art lejn is-sema u tmur lejn id-dawl divin fil-ħajja l-ġdida. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ngħidu flimkien, o Marija wisq grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek o Marija aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħennija ingawdowk fl-eternità. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna